Bagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu, ejjew il-berħin mill-missieri, ħudu b-wirt tagħkom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għabġ u stejtuni, kont barrani u l-qajtuni, kont eri u l-bistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Bagħad iweġbuh il-ġusti, mulej jgħidulu. Meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għabġ u stejnik, jew eri u l-bisnik. Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejtu żuruni. U s-sultan iweġibhom u jgħid, tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn muti, għamiltuh miegħi. Naħseb muti, Sidna Ġesu Kristu kien ċar ħafna f'dak li għandna kemm smajna. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għabġ u stejtuni, kont barrani. U l-għajtuni, kont eri u l-bistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Bħal donnu qiegħed jagħmel, qed jaqsam, qed jifred il-bniedem f'kategoriji.